L-euforija ta' festa li kien hawn il-ġimgħa li għaddiet hawnhekk f'Ħalluqa inbidlet f'xokk qawwi meta fis-sigħat bikrin tas-sib filgħodu seħħu numru ta' splużjonijiet fil-ħanut ta' warejja hawnhekk ħanut tal-pastizzi. B'xorti tajba f'dan l-inċident ma weġġa' ħadd. Kien għall-ħabta tas-satejn ta' filgħodu meta nstemet l-ewwel splużjoni aktarx minn ċilindru tal-gass fil-ħanut li jinsab f'faċċata ta' wieħed mill-gażini tal-Banda f'Ħalluqa. Fid-daħla tal-Isqaq Sant'Andrija numru 1 kien hemm familja bi kwieta rieqda ġewwa dara li hekk kif seħħet l-ewwel splużjoni qamu bil-ħasda u qabadhom biża' kbir. Xi satej ta' filgħodu smajna l-ewwel tal-alarm ta' xi ħaġa ma nafx. Imbagħad smajna l-ewwel esplużjoni. U mbagħad ġew il-pulizija mill-ewwel ħabtulna biex noħorġu hekk għax kien hawn daħna kbira. Id-daħna kienet ġodda l-Isqaq, hekk u d-dar tiegħi kollha isfel. U kif ħriġt hekk wasalt hawn bit-tifla fuq hekk taret splużjoni oħra ħarġet il-blast minn ġottija hekk b'xorti tajba ġifieri għaddejnija, mbagħad ġew il-pulizija ġiet waħda mara pulizija tarfa' lit-tifla hekk bil-qata hekk. U mbagħad splużew tliet splużjonijiet oħra xi ċilindri tal-gass u hekk. Ma' ġenb dan il-missier hemm appartament li jiġi eżatt fuq il-ħanut tal-pastizzi. Il-familja li tax f'dan l-appartament insertat ma kienx fuq il-post fil-ħin tal-inċident wara li għax-xhur tas-sajf kienet qed toqgħod f'villaġġatura f'Biżebbuġa. Kif jispjega r-raġel tas-sit tad-dar mill-Latvja iżda li ilu 10 snin jgħix hawn Malta sab sitwazzjoni xejn sabiħa meta għarfuh il-pulizija. Police call the police from Halua police station and inform us that the shop under our apartment is burning. Well, when we came here, the fire engines already left and we find it the way it is. Bla dubju kif wieħed jista' jobsor għamet konfużjoni sħiħa mal-lejl b'xufier ieħor tat-taksi li kien ġej lura mill-ħidma inserta ara l-inċident mill-bidu u batinna dan il-filmat. Mowa News pensa li kien kostret joħroġ minn daru b'ta' fuq u senduqu sostna li sema' 5 splużjonijiet b'intervalli ta' madwar minuta bejn waħda u oħra. Madankollu fi stqarrija l-pulizija qalet li kienu 3 splużjonijiet li kkaġunaw ħsara kbar mhux biss fil-ħanut iżda anke fil-madwar kif jisħaq wieħed mis-sidien. Għandi ħsara d-dar għandi ħajt u għandi komun naħa l-oħra hekk għandi x-konsenturi nfetħu hekk. Dawna moġġajt. Ovvjament, nirringrazzja l-daw tal-Fire Angels u hekk il-ġew mal-ewwel u l-ambulanza ċekkjaw l-itfal u hekk bi kull sawa.